Fit-tielet kwart tas-sena li għaddiet Malta rreġistrat it-tielet l-akbar tnaqqis fid-dejn fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Il-Eurostat qal li d-dejn ta' Malta naqas b'aktar minn 4.4% biex issa niżel għal taħt il-55% tal-prodott domestiku gross. Fl-istess perjodu b'4.2% Malta rreġistrat l-ogħla surplus fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Għal-kap tad-Dipartiment tal-Ekonomija fl-Università ta' Malta, Dr. Philip von Brogdorf, iċ-ċifri tal-Eurostat huma frott ta' tmexxija serja fil-finanzi pubbliċi u l-istabilità ekonomika u finanzjarja li għandu pajjiżna, illi waslu sabiex jattira investituri barranin. Tindika li hemm tmexxija serja fil-qasam finanzjarju fil-finanzi pubbliċi u għalhekk bekk allura ovvjament dak fih innifsu jfisser allura li l-gvern jisselef inqas u ovvjament jikrea aktar atmosfera ta' stabilità fl-ekonomija. Dr. von Brogdorf sostna li bis-sitwazzjoni ekonomika kif inhi Malta tista' tiġbed leha aktar investiment. Ovvjament naraw pajjiż li għandna tkabbir ekonomiku biex ngħidlek fost l-ogħla fl-Unjoni Ewropea, speċjalment anki fil-Eurozone, però wkoll qed naraw ukoll il-fatt li anki l-Eurozone qed tindika wkoll sinjali pożittiva, dan huwa naħseb ukoll pożittiv għal Malta wkoll, għaliex potenzjalment jista' jattira aktar u aktar investiment. Madankollu x'effetti jista' jkollu fuq pajjiżna tnaqqis fid-dejn? Effetti ovvjament ifissru li inti għandek pajjiż li fiskalment huwa stabbli, ovvjament illi allura qed jirendi bħala revenue, bħala tax revenue, ma kif ukoll qed jieħu miżuri wkoll biex inqas ispiża pubblika wkoll. Ġifieri dan huwa importanti wkoll għaliex ovvjament joħloq ċertu stabilità ekonomika, finanzjarja ovvjament mill-att ta' finanzi pubbliċi, però ovvjament stabilità ekonomika li mbagħad tirrendi tajjeb u tattira investiment lejn pajjiżna. Permezz ta' din l-istabilità, il-Gvern mhux ħajkollu għalfejn jintroduċi taxxi ġodda u wisq anqas jirrikorri għal żieda fit-tassazzjoni. Għal kuntrarju ta' amministrazzjonijiet oħra laqgħu l-bżulija tal-poplu Malti qed iwasslu għal riżultati eċċellenti li qed jaffettwaw lil familji Maltin u Għawċin. Fi kliem Dr. Philip von Brogdorf dawn ir-riżultati qed jikkontribwixxu sabiex ir-rota ekonomika tkompli ddur. Il-fatt però li rajna tkabbir ekonomiku kienu wkoll minħabba numru ta' miżuri li ttieħdu speċjalment biex jattira aktar investimenti ma' aktar xogħol u aktar biex anki nisa Maltin u anki ovvjament qed naraw ukoll impjiegi li qed jittieħdu mill-barranin, dak kollu jiġġenera attività ekonomika. Imma huwa wkoll minħabba miżuri u politika li tattira x-xogħol u investiment.